Mellieħi ta' 46 sena tilef ħajtu traġikament is-sibt wara nofsinhar wara li ħabad bil-mutur li kien qed isuq fuq il-pont tal-Mistra fix-Xemxija. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 3:20 ta' wara nofsinhar fit-triq it-Tella ta' Selmun meta għal xi raġuni l-mutur tal-għamla KTM misjuq mill-vittma ħabad f'karozza tal-għamla Toyota Passo misjuqa minn mara ta' 49 sena mill-Litwanja u li toqgħod San Pawl il-Baħar. L-ewwel ma waslu fuq il-post sabiex jagħtu l-ewwel għajnuna kienu membri tal-Protezzjoni Ċivili mill-istazzjon tax-Xemxija li kienu stazzjonati 100 metru l-bogħod minn fejn seħħ l-inċident. Ftit tal-mumenti wara wasal ukoll tim mediku mill-Isptar Mater Dei li ċertifika li l-mellieħi mejjed fuq il-post. Il-mara ngħatat assistenza medika wkoll u ttieħdet l-Isptar Mater Dei minħabba li kienet qiegħda ssofri minn qata kbira. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Neville Camilleri li ħatar diversi esperti forensiċi u tat-traffiku sabiex jgħinu fl-investigazzjoni. Kawża tal-inċident it-triq kellha tingħalaq għat-traffiku għal diversi sigħat. L-investigazzjonijiet dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.